Richard Kakija Caruana kien tneħħa minn ambaxxatur ta' Malta l-Unjoni Ewropea wara li kien sfiduċjat mill-Parlament f'Ġunju li għadda. Minkejja dan iżda fis-sigħat li għaddew sar magħruf li l-Prim Ministru tal-permess tiegħu biex l-istess Kakija Caruana jżomm it-titlu ta' ambaxxatur u l-istess Kakija Caruana għadu konsulent personali ta' Lawrence Gonzi. Madi Times l-Uffiċċju tal-Prim Ministru iddefenda b'qawwa din id-deċiżjoni għaliex qal illi din hija deċiżjoni skont huwa ta' ġid għal pajjiżna. Għal mistoqsija jekk il-fatti li Kakija Caruana inżamm bħala konsulenti jfissirx illi qed tkun sfidata deċiżjoni tal-Parlament, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jgħid li l-mozzjoni ta' sfiduċja approvata mill-Parlament kienet ikkonċerna dawk illi jissejħu bħala affarijiet oħra. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru konferma wkoll li l-Gvern se jibqa' jħallas l-ispejjeż tal-komunikazzjoni illi jagħmel Kakija Caruana u li Kakija Caruana għandu dritt li juża uffiċċju f'Kastilja flimkien mal-apparat kollu f'dan l-istess uffiċċju. Jirriżulta li matul is-summit tal-5+5 li sar f'pajjiżna fit-tmiem il-ġimgħa, Richard Kakija Caruana għamel użu minn trasporti provdut mill-Gvern għal 7 vjaġġi partikolari u kien anke preżenti għal numru tal-laqgħat bilaterali ma' mexxejja Ewropej fuq talba li għamillu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi nnifsu.